B'dak li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jieħu l-flus mingħand 96% tal-ħaddiema Maltin wawċin li jaqilgħu inqas minn 60,000 fis-sena. Għal dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-kandidat Laburista NDL Lul fejn hawnhekk huma tkellmu kif gvern Laburista ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkompli jħalli l-flus fil-bwiet tan-nies. B'kuntrast għal Partit Nazzjonalista li evidentament m'għandux pjan ċar għal pajjiżna, il-Partit Laburista qal kif huwa se jagħti lil kulħadd mingħajr ma jieħu lil ħadd. Il-Ministru Clyde Caruana għal kif il-wedid tal-partit immexxi minn Bernard Grech bl-aktar mod ċar huwa każ ta' ser li se jieħu l-flus minn kategorija wiesa sabiex jagħtihom lil faxxa iżgħar. Hawnhekk huwa spjega li l-weda tal-Partit Nazzjonalista li naqas ir-rata tat-taxxa għal dawk li jaqilgħu aktar minn 60% u jniżżilha minn 35% għal 25% se tiswa 21 miljun euro li se jġibhom miċ-ċekkijiet li Gvern Laburista jagħti lill-familji. U jidher bl-aktar mod ċar. Maħniex qegħdin nivvintaw, dan qiegħed miktub u qiegħed hemmhekk bin-numri kollha. Nerġa' nirrepeti, il-Partit Nazzjonalista jrid inaqqar id-dħul ta' 96% tal-ħaddiema Maltin wawċin biex dawk ir-riżorsi jużhom band oħra. Ma naħsbux li hija dik ġustizzja soċjali iżda il-mod irid ikun illi meta dan il-pajjiż jikber ir-riżorsi tiegħu jrid jifrixhom fost il-ħaddiema Maltin u wawċin kollha. Fil-konferenza bit-tema Malta flimkien il-Ministru Caruana għal ukoll kif mit-tnejn li ġej se jibda jitqassam iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa lil 580,000 persuna. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-kriżi fl-Ukrajna, il-Ministru għall-Finanzi għal kif il-pajjiż għandu l-kolb fuq il-finanzi tal-pajjiż u mhux inkwetat minn fejn ħajġu il-flus. Min-naħa tiegħu Dr. NDL Lul għal kif il-proposti tal-Partit Laburista fejn jidħol it-tnaqqis fit-taxxi juru biċ-ċar kif dan huwa l-partit li jippremja l-bżulija. Hawnhekk huwa saħaq kif fuq it-tnaqqis fit-taxxi li l-Partit Nazzjonalista ma tistax tafdah għax fil-passat kien kiser il-weda mal-poplu Malti u Wawċi. Fil-verità mal-Partit Laburista tafu fejn qegħdin. Mal-Partit Nazzjonalista dan titilfuh. Għax b'dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista mhux biss imorru lura u mhux il-qudiem, imma qed naraw diġà anke fil-manifest elettorali tagħhom skont liema verżjoni tieħu għax diġà hemm xi 5, diġà qed juruna x'ħajjieħdu mill-poplu Malti.